John Rizzonaudi, il-politiku li ħadem bla nifs biex setgħu jinħolqu servizzi tas-saħħa u l-kura tal-anzjani li qatt ma konna smajna bihom u għadhom jitgawdew sal-lum miet matul il-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-sibt fl-età ta' 96 sena. Aħbar li ġabet diqa kbira fost il-qraba tiegħu u dawk kollha li kellhom ix-xorti jaħdmu miegħu. Professur maħbub u wieħed mill-pilastri tal-gvernijiet immexxija minn Edifin Kadami fl-aħħar ta' snin 80 u fl-ewwel nofs ta' snin 90. Il-professur Rizzonaudi kien l-ewwel segretarju parlamentari iddedikat speċifikament tal-anzjani u taħt it-tmexxija tiegħu kien sar xogħol kbir biex tissaħħaħ il-ħidma f'dan is-settur tant importanti. Ħidma li kif iddeskrivija l-eks segretarju parlamentari Antoine Mifsud Bonnici issarfet biex illum l-anzjani għadhom qed igawdu minn servizzi essenzjali. Bwieħed mill-aktar li għadu jitfakkar ikun it-teleker. Antoine Mifsud Bonnici spjega kif kienet l-insistenza ta' John Rizzonaudi li sa mill-ewwel snin tal-gvern immexxi minn Edifin Kadami setgħu jinbnew residenzi ġodda l-anzjani f'diversi lokalitajiet. Iżda wkoll li residenza San Vincenz de Paul bdiet tagħti servizz b'dinjità minflok l-ingieret li kienet qisha xi kastik għall-anzjani. Anke l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi li fi żmien li Rizzonaudi kien fil-Kabinett serva bħala Speaker tal-Kamra ta' Rappreżentanti innota kif pajjiżna u l-Partit Nazzjonalista tilfu personalità li tul il-karriera politika tagħha ikkontribwiet b'mod fenomenali u ta' kwalità straordinarja iddedikat għas-setturi li serva fihom iżda li hu importanti li jibqa' mfakkar f'dak kollu li wettaq. Persuna li turina u tallimna xi tfisser il-politika, xi tfisser li tagħti sem ġenwin għal ġid komuni u li tħalli warajk track record il-ġmil tiegħu li jiġi apprezzat minn kulħadd. Dwar il-ħidma tal-professur Rizzonaudi fis-settur tas-saħħa, it-tabib Antoine Mifsud Bonnici fakkar kif hu ta' kontribut ukoll fir-riforma li kienet meħtieġa fin-nursing bil-ħolqien tal-Istitut għall-Kura tas-Saħħa biex dan il-qasam seta' jmur il-qudiem. Kontributi ieħor ta' Rizzonaudi kien fil-qasam tal-mediċina. L-ewwel nett għamel riforma sħiħa fin-nurses u kien hu li fl-Institute of Healthcare illi kien promotur ta' dan l-istitut illi bieħ fil-qasam tal-mediċina, qasam tan-nurses marħabna l-qudiem. Lorenz Gonzi nota kif John Rizzonaudi ħalla wara jħwirt li l-gvernijiet ta' wara komplew jibnu fuqu biex issir id-differenza għall-aħjar f'ħajjet in-nies. Fost persuni oħrajn li selmu l-memorja ta' John Rizzonaudi kien hemm ukoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech li fuq il-medja soċjali fakkar fil-ħidma tiegħu f'dawn is-setturi, iżda wkoll fir-rispett li kellu minn għand kulħadd. Imwieled fl-imsida f'jum il-milied tal-1925, John Rizzonaudi kien elett tal-ewwel darba fil-Parlament fl-elezzjoni ġenerali tal-1976 u wara fl-elezzjoni tal-1981. Aktar tard kien parti mill-ewwel żewġ gvernijiet tal-Prim Ministru Edifin Kadami wara l-elezzjonijiet tal-1987 u tal-1992 sal-1995 qabel ma serva wkoll bħala kanċillier tal-Università ta' Malta u kien miżżewweġ lil Lizett u kellhom 3 tfal, John, Joseph u Marija. Il-professur John Rizzonaudi se jingħata l-aħħar tislima it-tnejn li ġej fis-satejn ta' wara nofsinhar fil-Knisja Arċipretali tal-Imsida.